Illum ħad tibda l-ewwel edizzjoni ta' din is-sensiela ġdida brillanti. Inna nippreparaw xhur biex nimgħu jidhirkom snin għalija din il-fuq minn 200 parteċipant u rebbieħ il-brillanti jirbaħ 10,000 euro cash. Min se jkun, min se tkun, segwu din is-sensiela flimkien. Jien emozzjonat imma nafjank intom lesti wkoll biex taraw u segwu magħna din l-esperjenza eċċezzjonali. Brillanti jkun magħkom dal-waqt. Nistennikom.